Kien kmieni wara nofsinhar li bdew iħeġġu r-rapporti li Muammar Gaddafi kien inqabad wara li ndaraf saqajh it-tnejn. Għadda ftit tal-ħin u beda jiġi rapportat li Gaddafi nqatel, iżda ma kienx qabel l-4:09 ta' wara nofsinhar meta ħarġet il-konferma. Kien uffiċjal tal-Kunsill Transitorju Libjan li f'konferenza tal-aħbarijiet ikkonferma li l-eks mexxej Libjan inqatel. Minnu fih bdew jinxterdu filmati tal-aħħar mumenti ta' Gaddafi qabel inqatel. Gaddafi kien ilu minn awwissu li tneħħa mill-poter wara 42 sena dittatorjat. Minn dakinhar beda jidher ċari li tmiem ta' Gaddafi kien fil-qrib. Rappreżentanti tal-Kunsill Transitorju Libjan iddeskrivew dan il-mument ta' tmiem tad-dittatorjat fil-pajjiż bħala wieħed storiku. Ġellied tal-Kunsill Transitorju Libjan irrakkonta kif l-aħħar sigħat sab lil Muammar Gaddafi mistoħbi f'toqba f'Sirte u l-eks mexxej beda jokrobblu biex ma joqtlux. Kollox beda meta ribelli kmien il-ħamis kisbu kontroll tal-belt ta' Sirte li kienet l-aħħar belt okkupata mill-forzi tal-eks mexxej Libjan. L-aħbar kienet segwita minn dik ta' ħtif u eventwalment il-qtil ta' Gaddafi. Ġrajja li ġabet magħha ċelebrazzjonijiet kbar fost il-poplu Libjan minn Bengazi sa' Sirte, minn Miżurata sa' Tripli.